L-oppożizzjoni se tibqa' tisħaq fuq il-bilanċ u l-imparzjalità fl-istazzjon nazzjonali u se tibqa' tesponi kif il-PBS qiegħed juża r-riżorsi mħallsa minn flus il-poplu Malti biex jagħti aktar prominenza lill-Gvern waqt li jitfa' lura fl-aħbarijiet u jinvesti anqas riżorsi fl-aħbarijiet marbuta mal-oppożizzjoni. Sa issa jirriżulta li kien hemm 109 kumment ta' membri tal-Kabinett tal-Gvern fl-aħħar xahar u nofs li kienu b'video u sound clips fejn nisimgħu u naraw lil ministri jagħmlu kummenti diretti lil kamera qisu xi messaġġ ta' propaganda politika irrekordjat mill-PBS u mxandar fl-ispazju tal-aħbarijiet. Dan waqt li ma kien hemm l-ebda kummenti diretti bħal dawn ta' shadow ministers tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Dwar dan tkellmu xi persuni ma' Net News li saħqu li mhumiex kuntenti bl-aħbarijiet ta' TVM minħabba li żbilanċ li qed ikun fih bejn iż-żewġ partiti. M'għandix kuntent għax mhux qiegħed feru. PBS naħa waħda biss. Dak jiena għandi żmien biżejjed, niftakar iż-żmien ta' Mintoff ta' 71 kien hekk u llum reġa' hekk. ċat iktar importanza l-Partit Laburista u bil-Partit Nazzjonalista. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista waqqaf tim legali li se jaħdem jitfit mat-tim li qed jiġbor id-dejta dwar l-aħbarijiet tax-xandir pubbliku u jesponi kif il-PBS qiegħed b'mod konsistenti jippreżenta aħbarijiet li fihom diskrepanzi bejn aħbarijiet tal-Gvern u l-Oppożizzjoni. Fi stqarrija ntqal li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tirriserva dritt li tieħu kull azzjoni possibilment anke azzjoni legali sabiex tissalvagwardja id-drittijiet tagħha bħala oppożizzjoni f'demokrazija. Iżda fuq kollox se tibqa' taħdem biex taċċerta li l-PBS ikun stazzjon li tassew ikun nazzjonali u jwassal informazzjoni lil poplu mingħajr intħil politiku.